Miex ix-xogħol fuq it-titjib maġġuri fiċ-ċentru ta' distribuzzjoni tal-Imsida b'investiment ta' 9 miljun euro. B'dan l-investiment għandu lan li jsaħħaħ b'mod sinifikanti is-sistema tad distribuzzjoni tal-elettriku f'Malta. Dan il-proġett ġie diskuss waqt żjara fuq il-post mill-Ministru responsabbli għall-Enerġija Mirjam Dalli flimkien maċ-Chairperson Eżekuttiv tal-Ene Malta, l-Inġinier Ryan Fava. Iċ-ċentru tad-distribuzzjoni tal-Imsida u wieħed mill-iktar ċentri importanti fil-pajjiż, billi jipprovdi l-elettriku lil postijiet strateġiċi bħall-Isptar Mater Dei, l-Università, kif ukoll il-lokalitajiet tal-madwar fosthom is-Swatar, Birkirkara u San Ġwan. L-Inġinier Fava spjega li dan il-proġett qed jiġi finanzjat parzjalment minn fondi tal-Unjoni Ewropea u jinvolvi tibdil kompletament tal-infrastruttura eżistenti. Il-Ministru Dalli qalet li dan il-proġett jaħdem id fit mal-pjan fit-tul ta' 9 snin li bih il-Gvern qed jikompli jsaħħaħ u jimmodernizza s-sistema tad-distribuzzjoni tal-elettriku. Fil-fatt wara li ħabbarna l-pjan tagħna bbażat fuq 9 snin ta' kif qegħdin naraw li nkomplu insaħħu s-sistema tad-distribuzzjoni tagħna, hawnhekk fl-Imsida huwa wieħed minn dawk id-distribution centers li għaddej ix-xogħol fuqhom.